L-attività Together We Shine Family Fun Fest li se tkun qed tittella il-ħadd 20 Ottubru bejn l-10 ta' filgħodu u l-11 ta' wara nofsinhar fil-Park ta' San Klement f'Ażabbar mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat għandha lan li tippromuovi għaqdiet mhux governattivi b'enfasi fuq l-inklużjoni ta' persuni b'diżabilità. Fit-tnedija tal-attività ġie spjegat kif din se tkun imżewqa b'diversi attivitajiet fejn l-għaqdiet volontarji se jeżebixxu u jbijaw prodotti differenti flimkien ma' divertiment ta' tfal u attivitajiet interattivi għall pubbliku bħal u prestazzjonijiet mużikali fost l-oħrajn. L-għan prinċipali tal-attività se jkun il-promozzjoni tal-inklużjoni u l-faċilitar tal-opportunitajiet volontarjat inklusiv, inkluż billi l-għaqdiet kollha jiġu mejjuna minn persuni b'diżabilità. L-avveniment li qed isir b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Support qed jiġi organizzat grazzi wkoll għal għotja ta' madwar 11,200 euro miċ-Ċentru Ewropew tal-Volontarjat bħala parti mill-proġett Volunteering Equality Rights Action jew vera kif inhu aktar magħruf. F'kummenti li tat il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli fissret kif l-attività se tkun ta' pjaċir għal min jattendi, filwaqt li se tkun qed tesebixxi modi differenti ta' kif wieħed jista' jimpenja ruħu fil-volontarjat. Festa Familja hija opportunità li tagħti ċans lil familji jkunu f'ambjent sabiħ, seren, imma wkoll ikollhom iċ-ċans li jaraw il-kobor tal-volontarjat. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo qal li l-attività bħal din taqgħad diversi aspetti tax-xogħol fil-qasam tal-volontarjat. Oliver Xikluna, Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Support, faħħar l-inizjattiva li se tkompli tqajjem aktar għarfien dwar il-validità u l-importanza tal-inklużjoni ta' persuni b'diżabilità fis-settur tal-volontarjat. Permezz ta' din il-kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija u l-Kunsill tal-Volontarjat inħoloq dan il-proġett vera u bis-saħħa tiegħu wkoll rajna ċ-ċans li l-persuni b'diżabilità jikkontribwixxu wkoll bħala volontiera, mhux biex jikkontribwixxu iżda jieħdu wkoll taħriġ biex ikunu jistgħu jaħdmu fuq sma differenti fil-volontarjat. Aktar tarif dwar dan l-avveniment tal-familja kollha jinstab fuq is-sit uffiċjali tal-Kunsill għall-Volontarjat maltacvs.org.